ħanamlu festa kbira. Dan kien l-ewwel kumment tal-grupp mużikali Gypsy Kings by Diego Baljardo mal-wasla tagħhom fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Tonight with our founder member Diego Baljardo, we are waiting with the audience to make a big gypsy fiesta. I think they expect all the songs, the famous songs, and also the songs of love. Dan il-grupp mużikali magħruf l-iktar għal kanzunetti bħal Bamboleo mistenni saħħar l-eluf ta' Maltin u turisti li mistennija jattendu għat-tinijum tal-Għaxaq Music Festival. Bamboleo, bamboleo, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Madankollu dan mhux se jkun l-uniku kunċert bħala parti minn dan il-festival kif jispjega magħna François Paċi li forma parti mit-tim organizzattiv kif illejla il-kantant Taljan Zucchero se jkun il-qofol tal-ewwel serata. Il-venue hija sold out, il-konċert hija sold out. Id-donazzjoni hija parti mill-biljett. Jiġifieri kull min xtara biljett, parti mill-beħ tal-biljett marret donazzjoni għall-Embrace. Daw kollha li ħajġu hawnhekk irid ikollhom biljett. Jiġifieri mhux bħal medizzjonijiet passati illi tiġi tagħti donazzjoni u tidħol. Madankollu Paċi appella biex minu interessat fil-kunċert ta' Gypsy King il-ġimgħa għatfadal biss ammont limitat ta' biljetti li għandhom jinxtraw minn fuq is-sit showshappening.com biex wieħed ikun jista' jattendi. Minħati għaw Martin Vella, l-President tal-Aqda Mużikali Santa Maria ħalaxa, ringrazzja lil daw kollha involuti biex għal sena oħra dan il-festival ikun jista' jittella. Preparamenti għaddejjin biġmielhom. Nistennew massa kbira, nixtieq nirringrazzja lil volontari kollha fih dan l-Aqda Mużikali Santa Maria ta' din il-ġimgħa xogħol sħiħa għaddejjin biex wasanna f'dan l-aħħar. Vella mhux bissellem lin nies fil-lokalità ta' support tagħhom iżda wkoll l-entitajiet Festivals Malta u Visit Malta l-appoġġ kbir tagħhom lejn dawn l-inizjattivi.